Kif nafu li Patri Pelaġju kien midħla ta' Soldanis? Fil-1759 Soldanis kien ippubblika xogħol dwar il-kunvent tal-Kapuċċini ta' Għawdex. F'dan ix-xogħol l-ewwel dan huwa indirizzat lil Agius mifsud u f'dan ix-xogħol jirreferi għal Patri Pelaġju. Patri Pelaġju jiġi msejjaħ bħala molto erudito, jiġifieri skular, bravu ħafna. Barra minn hekk, Soldanis isemmi li Patri Pelaġju kien nostro comune amico, jiġifieri li kien ħabib kemm ta' Soldanis kif ukoll ta' Agius mifsud. Issa tajjeb ngħidu li Soldanis mela qed jiddeskrivi lil Patri Pelaġju bi kliem ta' tifħir. Jiġifieri aħna nieħdu l-impressjoni li kemm Soldanis u Patri Pelaġju kienu ħbieb, kien hemm relazzjoni tajba bejniethom.